Il-Gazzetta Malta Today tgħid li l-każ seħħ il-ħadd li għadda. Fir-rapport imressaq miż-żewġ pulizija jingħad li l-whip u membru parlamentari nazzjonalista David Agius ostakola l-ġustizzja. Iż-żewġ uffiċjali tal-pulizija kienu qed jinvestigaw Parker li allegatament kien jinsab hemmhekk b'mod illegali u konfiskawlu l-karta tal-identità. Kien f'dak il-ħin li membri tal-Assoċjazzjoni tal-Basketball avviċinaw lill-pulizija. Iż-żewġ uffiċjali tal-pulizija rrappurtaw li David Agius qal lill-pulizija li ż-żona kienet waħda privata u li ma kellhom l-ebda dritt li jkunu hemm. Allegatament il-whip nazzjonalista qabatu ħalura l-karta ta' identifikazzjoni li l-pulizija kienu konfiskaw mingħand il-Parker. Il-pulizija saqu lura lejn l-Asta tar-Rabat fejn hemmhekk resqu r-rapport tagħhom. David Agius qed jgħid li dak li qalu l-pulizija mhux minnu. Din mhijiex l-ewwel darba li David Agius xellef difru minħabba l-basketball. L-aħħar każ kien meta nstab ħati ta' kummenti abbużivi u offensivi fil-konfront ta' referees waqt logħba basketball u minħabba fek ġie sospiż għal xahar. Dan apparti tliet darbiet li nqabad jikkopja waqt l-eżamijiet fl-Università ta' Malta, inkluż meta kien diġà membru parlamentari.